L-immigrazzjoni irregolari trid tkun indirizzata permezz ta' pjan konkret u impenn sħiħ fuq livell Ewropew. Jeħtieġ li l-Unjoni Ewropea mhux biss tagħti l-għajnuna finanzjarja imma tfassal ukoll dan il-pjantazzjoni. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat f'ċerimonja f'Kastilja fejn irringrazzja lill membri tal-Forzi Armati ta' Malta illi taw is-sem tagħhom f'ħidmiet ta' salvataġġ ta' immigranti irregolari. Preżenti għaċ-ċerimonja ta' ringrazzjament kien hemm ukoll il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija. Il-Maġġur James Grech li jikkoordina l-ħidma ta' salvataġġ tal-Forzi Armati spjega x'jiġri fuq il-baħar f'każijiet bħal ta' nhar il-ġimgħa li għadda meta jkun hemm numru ta' vittmi. Priorità jittieħdu n-nies li għad fadal li huma ħajjin abbord. Imbagħad ovvjament jittellaw il-mejtin li jiġu kif appena jittellaw jitpoġġew f'body bags apposta u minn hemmhekk imbagħad jiġu trasportati lejn l-eqreb port jew inkella f'dal każ lejn Malta fejn imbagħad jiġu mogħtija lill-pulizija. Joseph Muscat faħħar il-ħidma kontinwa lill forzi Armati ta' Malta u l-Pulizija ilhom jagħmlu mal-immigranti. Huwa sejjaħ lil dawk involuti fil-ħidma ta' salvataġġ eroj tal-Ewropa u qal li l-gvernijiet l-oħra li għamlu kuntatt ma' pajjiżna fil-jiem li għaddew kellhom biss kliem ta' tifħira l-ħidma sewja tal-Maltin. Il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern Malti ser ikun qed jaħdem qatih biex Malta ma titħallix taffaċċja din il-problema waħedha. Huwa semma wkoll il-Libja u tenna li din għandha tkun parti mis-soluzzjoni u mhux mill-problema.